Minu bħalek u mulej fost l-allat, minu bħalek ma jistus fil-qdusija tal-biża' fit-tifħir tagħmel leġubijiet. Dikjarazzjoni bħal din instemet l-ewwel darba propjament meta l-poplu ludi kien għadu kif qasam il-Baħar l-Aħmar mingħajr tniexfa. Fuq naħa u fuq oħra kien hemm ħajt tal-ilma huma għaddew imbagħad dan l-istess ilma radam lill-ledewwa tagħhom hekk li huma nfexxew fana u ċelebrazzjoni ta' Alla omnipotenti illi kixef il-qawwa ta' drijaw favur niesu. Minu bħalek u mulej fost l-allat, minu bħalek ma jistus fil-qdusija tal-biża' fit-tifħir tagħmel leġubijiet. Alla tagħna jagħmel leġubijiet. Aħna ħobbu nużaw il-kelma Latina mirakli, miraculum aġeb, meravilja. Xi ħaġa illi xjentifikament ma tiftihemx u hija impossibbli anzi. Jekk ħanillimitaw ruħna għal liġijiet tax-xjenza, il-miraklu m'hemmx postu. Għalhekk illum ħafna xjentisti li jagħmlu Alla mix-xjenza, l-Alla ħaju veru jeskluduh. Nifhem il-għala, però l-iskrittura tiddikjara ripetutament illi Alla ħaju veru jagħmel il-mirakli. Jagħmel mirakli. X'inhu miraklu? Miraklu huwa emil ta' Alla evidentament sopranaturali, il-fuq minn natura. Ġifieri, in-natura hija dak l-affarijiet li jiġru regolari, bordni u anke b'mod fiss, anke b'mod prevedibbli. Illi jekk jiena naf żgur illi jekk naqbad ġebla u nollija fl-arja, tajjeb sekonda waħda fi tkun ġebla mal-art. Għaliex għax hemm liġi illi dejjem taħdem. Tajjeb aħna llum nafu bħala liġi tal-gravità, minu l-awtur ta' din liġi min stabbilixxa illi kull ma jogħla l fuq eventwalment jerġa' jinżel l-isfel Alla nnifsu. Tajjeb u dik tagħti lid-dinja tagħna stabbiltà. Stabbiltà, jiena nimxi minn ma nibża li jew nitaffeċ mal-art jew li nibda ntir. Tajjeb, hemm ċerta Alla tagħna u Alla ta' ordni, mhux ta' konfużjoni u allura dan hu li jagħmel propjament l-istudju tax-xjenzja possibilità. Għaliex għax nafu li x-xemx titla' jgħidu li intom kull filgħodu. Kull filgħodu. Mingħajr fallimenti. Mingħajr eċċezzjonijiet. Tajjeb, l-istess Alla li stabbilixxa fil-bidu l-liġijiet tan-natura, tajjeb hemm diversi liġijiet mhux ħanoqgħodu nitilfu l-ħin fihom, tajjeb dan l-istess Alla kapaċi jaħdem ola u lilin mill-istess liġijiet illi hu nnifsu stabbilixxa għal din id-dinja tagħna, anzi għal l-univers sħiħ li Alla ħalaq. Ġifieri meta ngħidu issa miraklu, ġifieri Alla jagħmel eċċezzjoni. Dawk l-istess liġijiet Alla imur lilin minnhom. Kapaċi jagħmel hekk għax huwa l-omnipotenti u jagħmel hekk biskop. Pereżempju hemm miraklu illi jekk inti tqisu xjentifikament u tieqaf hemmhekk tajt huwa litteralment impossibbli. Ġoswe darba talab il-Alla u mbagħad qal ieqaf u xemx fil-korsa tiegħek u x-xemx waqfet għal ġurnata għal madwar ġurnata sħiħa u l-qamar baqa' f'postu. Issa xjentifikament nafu li jekk id-dinja ma tibqax tirrivolvi, ma tibqax iddur fuq anfisha, tajb aħna ninqalgħu minnha u mmorru fl-ispazju. Hija xi ħaġa magħrufa ġifieri llum. Ġifieri kif ġara u x'għamel il-mulej biex wettaq dan il-miraklu stupend. Tajjeb, u ħafna nies ma jemnux jgħidu dik hija forma ta' poeżija, hija esagerazzjoni biex jurik kemm Alla kien favur il-poplu tiegħu biex jirbħu fuq l-edewa tagħhom. Però l-istess awtur jgħidu ma kienx hemm jum bħal dan. La qablu u lanqas warajh. Illi il-mulej sema fih kelma ta' bniedem. Ġiet jgħidilna illi kien miraklu eċċezzjonali ta' darba fl-istorja kollha tad-dinja. Għalija u għalikom.
illi temnu f'Alla omnipotenti, aħna l-kredu tagħna tal-Knisja kollha mill-antik net. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, jiġifieri mill-attributi kollha ta' Alla fi kredu qasir u ċkejken, tajjeb il-Knisja għarfet timmarka, tidentifika lil dan Alla tagħna bħala Alla omnipotenti. Palma qal l-Anġlu l-Marija meta ħabbrilha li kellha avolja verġni toħroġ tqila u twellet lill-Messija Ġesu Kristu. Għalilha illi għal Alla m'hemm xejn impossibbli. M'hemm xejn impossibbli. Aħna ma nillimitawx lil Alla. Alla limita lilna illi qiegħdna f'dinja fejn hija appuntu isa kaxxa magħluqa, nafu x'fiha, nafu kif taħdem din-dinja. U x-xjentisti jgħidulna kif taħdem illum il-ġurnata. Bil-liġijiet tagħha, bil-prinċipji stabbiliti, u għaliex tiġi x-xita, u għaliex jiġru t-terremot, nafu ħafna. Però f'din kax Alla kapaċi jindaħal fiha għax jitijaw. U għavolja stabbilixxa liġijiet magħrufa, Alla huwa ola minn dawk il-liġijiet. U għavolja ma nifhmux kif u x'fatta. Ma niskludux il-fatt li Alla ċertament huwa ħaj huwa involut ma' niesu u juri wkoll il-qawwa tiegħu. Il-poplu Ludi meta kienu fid-deżert bdew ikergru, bdew jilmentaw li m'għandniex nieklu, u Alla bagħtilhom is-sumin u bagħtilhom ukoll qisu wafers tal-għasel illi kemm joħorġu u jiġbruhom minn wiċċ l-art u malli raw qalu di x'inhi. U bil-Ebrakija manna, qalu x'inhi, ġifieri ma kinux jafu x'inhi, u Alla baqa' jibgħatilhom dan il-ħobs mis-sema, ikkel mis-sema għal 39 sena, hawnhekk mela għandna miraklu. Illi meta s-soltu nafu li miraklu jiġri istantanjament minn għami jiġi jara, minn trux jiġi jisma' fid-daqqa u l-ħin, hawnhekk għandna miraklu illi huwa twil probabbilment dan huwa l-itwal miraklu. Illi dam sejjer 39 sena. Meta l-poplu Ludi daħal imbagħad fl-art imweda u kien mill-frott tar-raba imbagħad dak il-miraklu waqaf. Kapaċi għalija hija leħfef ħaġa. Jiena li nibda naqra l-iskrittura fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Jekk ħadd taċċetta dik is-sentenza, m'għandek issib ebda diffikultà illi taċċetta kwalunkwe miraklu ieħor illi taqra fil-paġna tal-iskrittura. Għax hekk Alla mix-xejn ex nihilo mingħajr ma uża xi materjal li kien diġà eżistenti. Mix-xejn. Tajjeb, bil-kelma tas-seta tiegħu. Ħoloq is-smewiet u l-art u l-miljuni fuq miljuni ta' kwiekeb u oqmra u d-dinja tagħna. U minn kaos ġaba kosmos, xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa li taxqek fil-ġmiel tagħha. Allura kapaċi Alla ta' bilħaq jagħmel kollox biex iwettaq il-għan tal-fidwa illi hu irid illi jitwettaq. Ġifieri hawnhekk nixtieqkom iżommu f'moħħkom illi Alla ma jagħmilx il-mirakli kapriċċjożament. Din hija importantissima. L-istess Apostlu Pawlu illi fejja ħafna nies. Tajjeb, ma kienx kapaċi fejja lilu nnifsu mill-xewka li Alla taħ, tajjeb, ma kienx kapaċi fejja lil Trofimu, lil Epafroditu li kienu ħbieb intimi tiegħu, tajjeb għaliex għax mhux il-bniedem jagħmilhom il-mirakli, imma Alla nnifsu. Alla nnifsu. Pietru meta fejja lil-tallab magħtub mal-bib tat-tempju u n-nies skantaw lejh u lejn Ġwanni u Pietru qalilhom, uj, għalfejn qegħdin tiskantaw lejna bħalli kieku aħna bil-ħila tagħna u bil-qawwa tagħna fejjaqnieh dal-magħtub. Mhux hekk, ma huwa Alla li glorifika lill-Ibnu Ġesu. Ma jispjegalhom tajjeb li dan huwa l-intħil tal-Alla. Alla qed għamel dal-miraklu biskop. U din hija importantissima l-aħwa. Jekk aħna rridu nifhmu, jekk aħna rridu napprezzaw għaliex il-mirakli. Hemm skop għalihom. Hemm skop għalihom. Ma kienx ħaġa kapriċċjuża meta
Għandna pereżempju lil-Eliżew. Tajjeb, il-profeta Eliżew illi qiegħed ma' nies oħra u qed minnhom kien qed jaqta' il-travu ras il-mannara u qedlu fl-ilma ta' xmara u għajat u qal sidi kienet misselfa. X'ħan nagħmel issa? Dik qed mislufa u tlifta għax ħarġitlu mill-manku tal-għodda. U r-raġel dalla ġifieri Eliżew qallu fejn waqgħed. U rih il-post u Eliżew għata biċċa njama u tefaħħa hemm u l-ħadida telet fil-wiċċ. Għalhekk qal erfaħħa u mettidu u ħada. Irridni għafu ngħid hawnhekk x'qed jiġri. Alla ma lilien mill-liġi tal-gravità. Ħadida fl-ilma aħna nafu dejjem tereq. Dejjem. Jekk ma tkunx tal-ġablo miksi ta' passi, ġifieri jekk m'hemm xi trikk, tifhem aħna tricks u maġija fuq il-television naraw ħafna u mill-kappell joħroġlok il-fenek l-abjad. Kulħadd jaf li l-fenek hemmhekk kien sempliċement ma rajtux. Ġifieri dan l-affarijiet li jiftehmu tista' tmur titgħallem kif tagħmel dawn it-tricks u tkun entertainer. Jiftehmu, jekk tkun taf x'qed jiġri wara l-kwinti, tkun kapaċi tagħmilhom intu wkoll, però dak mhumiex mirakli. Hawnhekk għandna ħadida li waqgħet fil-qiegħ ta' xmara u ma jistax nispjega jien xjentifikament. Kif biċċa fera ta' siġra ġiel lil-ħadida tom fil-wiċċ. Miraklu huwa tip ta' attività visibbli. Ġifieri meta il-miraklu jidher huwa attività viżibbli u eċċezzjonali, tajjeb magħmul minn Alla fid-dinja materjali u fiżika. Ġifieri meta jingħad ħafna rapporti illi u tfejqu ħafna mill-ġebla mill-emigranja u anke mill-kanser u hekk, jiena ngħid dak mhumiex mirakli. Għax m'iniex qed nara, miraklu jidher. Qed niftehmu, miraklu jidher. Ma jistax tgħidli kelli wġieħ tal-astaqsam u fid-daqqa li marritli, mhux miraklu. Jista' jkun vera li marritlek, ma mhux miraklu. Għaliex ħadd ma ra xejn. Il-miraklu tal-miraklu fil-bidunet meta ħadd ma kien jeżisti li falla, ħadd ma raħ li falla. Il-ħolqien. Il-ħolqien. Tajjeb, Alla għalilna kif sar dak il-miraklu, però ħadd ma raħ. Min dakinhar quddiem il-mirakli meta saru kien hemm xi ħadd għall-inqas wieħed jew ħafna illi rawhom. Tajjeb, altrimenti isiru mingħajr skop. U dan li issa ħan nikkonċentraw fuq x'inhu l-iskop tal-mirakli. Ġifieri għaliex Alla jagħmel mirakli. Ma jistax jgħaddi mingħajr ma jagħmel mirakli. Għandna bżonnhom u jiena t-tweġiba tiegħi ċertament għandna bżonnhom. Infatti ma nistgħux insalvaw aħna mingħajr mirakli. Il-miraklu tal-inkarnazzjoni, kif liben etern ta' Alla sar bniedem bħalna, huwa miraklu eċċezzjonali. Ma nistgħux nibdew nifhmu kif u x'fatta. Alla liben mill-eternità, Alla divin sar tarbija dgħajfa f'maxtura. U għaliex sar bniedem bħalna sabiex ikun jista' ukoll isalvana bil-mewt u bl-irxox tiegħu. Tantu hekk l-Apostlu Pawlu jgħid li kieku Kristu ma qamx intom għadkom fit-tnubijietkom u l-fidi tagħkom hija firħa. Ma tiswa xejn. Qegħdin naraw hawnhekk qegħdin nistabbilixxu prinċipju li Alla bil-fors rid jagħmel mirakli, speċjalment l-inkarnazzjoni u il-qawmien mill-mewt ta' Kristu sabiex ikun jista' iwetta lan tal-fidwa tiegħu u sabiex jirbaħ lil midinbin għalih nnifsu. Il-mirakli mela huma fundamentali għall-istess salvazzjoni tagħna. Tajjeb, kull Kristjan jemmen illi ġraw u jiġru l-mirakli. Però mhux hawnhekk irid noħroġ twissija jiena fil-waqt li jiena ninkoraġġik il-iva. Kwalunkwe miraklu, anke stramp kemm hu stramp, jekk naqraw illi Ġona li baqa' 3 ijiem u 3 iljiem f'żaq il-ħuta,
Mbagħad il-ħuta rremettietu lura fuq l-art. U kollox kien pjanat, il-ħuta insertat kienet hemmhekk u belet il-ġona minn għamla ma mtitlu ħsara. Nemmina. Per banda l-oħra ma rridux nkunu mzazen. Ma rridux għal kull rapport u kull ħaġa li nisimgħu tajjeb li qed tiġri llum il-ġurnata ngħidu miraklu. Irridu nkunu nużaw discerniment biex naraw x'inhu ta' bilħaq miraklu. Tajjeb, u dak li qed nisma' jaqbel ma dawn l-iskopijiet li ħansemmu il-għala Alla jagħmel mirakli. Il-miraklu jagħti xhieda tal-fatt illi Alla irid u attwalment jiggverna fuqna. Meta l-Bibja issemmi fuq Ġesu Kristu, is-saltna ta' smewiet, is-saltna tal-Alla. Ġesu bil-mirakli tiegħu, speċjalment meta kien ikeċċi d-demonji li kienu jaħkmu lin-nies, tajjeb darba qalilhom, jekk jien bl-ispirtu tal-Alla inkeċċi d-demonji, mela is-saltna tal-Alla waslet għandkom. Kienet jagħmel dawk l-iskonġrimenti, jeħles in-nies mill-ħakma tax-xitan biex jurjhom li s-saltna tal-Alla waslet. Huwa skop importanti il-għala ġraw il-mirakli. Il-mirakli wkoll sikwit iservu biex jissimbolizzaw veritajiet spiritwali. Ġifieri Alla qisu jagħtina miraklu biex miegħu hemm lezzjoni. Irid jgħallimna xi ħaġa. Tajjeb? Jekk ngħidu pereżempju illi Alla tom il-manna lill-Iżraeliti fid-deżert, għalfejn tajjilhom. Blamment, tafu għalfejn tajjilhom biex jieklu. Għaliex kif tista' tissopravivi fid-deżert mingħajr ikel. Dawn li kienu għaddejjin, deżert huwa deżert, mhuwiex akkoljenti għall-bniedem, però tafu li hemm skop ola minn hekk fil-waqt li Alla wera t-tjieba tiegħu u anke s-sapportu tiegħu u ħapaċenza bin-nies għax gergru u ħasbu l ħajmutu bil-ġuħ. Alla kien twajbu tom il-manna, però aktar minn hekk Mosè ifakkarhom illi l-iskop il-għala Alla tom miraklu rrid jgħallimhom xi ħaġa. Rrid jgħallimhom xi ħaġa lilhom biss lilna lkoll. Isimgħu. Tiftakar fit-triq kollha l-mulella tiegħek mexxiek dawn l-40 sena fid-deżert biex jaksek u jġarbek. Biex ikun jaf xejn f'qalbek jekk tħarisx il-kmandamenti tiegħu jew le. U aksek u ġewwek, ġifieri Alla ħallihom prattikament jaslu f'dik il-kriżi fejn isma' ma fadlinix igen. X'ħan għamlu? U bdew igergru u jikkritikaw il-Mosè. Mosè sa qed ifakkarhom waksek u ġewwek u temek il-manna li bija la jent ma kont taf bija u lanqas kienu jafu bija mis-sirjietek biex iġelek tkun taf u għaw ġejja l-lezzjoni biex iġelek tkun taf li l-bniedem ma jgħix bil-ħobż biss bħalma ħsibtu intom. Għamiltu plejtu sħiħ għax ma sibtux tieklu. Imma ta'kom dak il-miraklu u ta'kom lezzjoni ta' 39 sena damet sejra il-lezzjoni. Hemm bżonn nitgħallmu għad il-lezzjoni. X'inhi l-bniedem ma jgħix bil-ħobż biss, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla jgħix il-bniedem. Alla tom ħobż mis-sema. Aħna naħsbu li bil-ħila tagħna, bil-kapaċità tagħna kapaċi nfendu weħidna. Alla jgħid le. Natikom ħobż mis-sema, Ġesu nnifsu. Meta dawn il-lut li kien qiegħed ikellimhom bdew jiftaħru li Mosè tagħna x'nieklu ħobż mis-sema. Ġesu tikkorreġihom għalhom mhux Mosè tagħkom il-ħobż mis-sema, imma missieri tagħkom il-ħobż mis-sema. Dik l-ewwel ħaġa. Imbagħad ikompli jgħid illi bħalma Alla tom l-ikel u xorta waħda mietu, issa qed jagħtikom ikel mis-sema jerġa' aħjar minn dak illi tal il-missirijietkom fid-deżert. Għax dan huwa l-ikel illi ġej mis-sema. Jien huwa l-ħobż ħaj li nsilt mis-sema. Jekk xi ħadd jiekom minn dal-ħobż jgħix
għal dejjem u l-ħobs li nagħti jien huwa ġismi li nagħti għal ħajja tad-dinja. Ġesu jġabba dak il-miraklu li sar 1500 sena qabel. U jgħid dak il-miraklu li sar dakinhar għadu relevanti għallum, għadu jott għallum, anzi ħannurikom xi ħaġa, ħanniġbdu lezzjoni oħra minn dak il-miraklu. Dakinhar Alla tagħkom ħobs għalkemm mirakulus kien ħobs materjali u xorta waħda mittu fid-deżert. Issa jagħtikom jerġa' ħobs aħjar, ħobs spirtwali biex ir-ruħ tagħkom tgħix bis-sakrifiċċju li hu innifsu kellu jagħmel fuq is-salib. Għalhekk il-mirakli dejjem fihom lezzjoni, dejjem fihom lezzjoni. Irridu noqogħdu attenti illi ma niddomandawx jew ma nippretendux miraklu sempliċement biex inkunu entertained, sempliċement biex naraw xi ħaġa fantastika. Jekk titara xi ħaġa fantastika għaw ħafna affarijiet fejn tista' tmur u tiddeverti. Mhux dak l-iskop tal-miraklu. Ftit aktar tard fl-istess Vanġelu ta' Ġwanni, Ġesu jiltaqa' ma' raġel għama minn twelidu, id-dixxipli qalulu sma' tagħmlu t-tort tiegħu jew tal-ġenitur li twieled għama. U Ġesu għallilhom dan l-iskop huwa biex l-emejjel talla jidhru fih. U ftit wara jgħid li sakemm nibqa' fid-dinja jien huwa d-dawl tad-dinja. Jien huwa d-dawl tad-dinja. U Ġesu xtaq illi din id-dikjarazzjoni tiegħu jien huwa d-dawl tad-dinja jagħmilha evidenti, jagħmilha ovvja billi fejja il dan il-lama. Tajjeb, beżaq fl-art, għamel it-tajn bil-bżieq, diliklu għajnejh għallu issa mur nħasel fil-menqa ta' silwa li tfisser mibawt. Dak amar u ġi jara. Hemm spjegazzjoni għamin jekk nidlek it-tajn ma' għajnejja nafx ħajġri jiena, taqbadni infezzjoni. Żgur. Ma f'dan każ kontra il-fatti magħrufa tax-xjenza, mhux tal-li ma bdilx infezzjoni, tal-li sar jara. Meta qatt ma kien jara. U allura hawnhekk naraw kemm ta' bilħaq id-dikjarazzjoni ta' Ġesu hija vera. Dak il-miraklu kien prova ħajja, prova konkreta, tottalina llum li Ġesu ta' bilħaq ma kienx qed jagħmel xi claim stravaganti, xi claim falsa, imma attwalment hu id-dawl tad-dinja. Il-miraklu mela jservi bħala messaġġ. Il-miraklu huwa messaġġ viżibbli. Tajjeb, is-sod aħna nisimgħu messaġġ illi nilqgħu b'widnejna. Il-miraklu huwa messaġġ illi narawh. Huwa messaġġ konkret minn għand Alla li tista' tarah u allura jgħalmek dwar Alla. Għandna diversità ta' mirakli fil-Testament il-Qadim ukoll. Fejn tieni Slaten kapitlu 5 u vers 15 għandna l-każ ta' Naaman, dan l-uffiċjal fl-armata ta' Sirja imġiddem u ovvjament prova ħafna kif jista' kien hemm is-seftura ludija ta' martu u għaltilax ma tibgħatux l-Iżrael, hemm profeta f'Iżrael u jfejqu. U dana marriċ mur, u mbagħad meta mar Elija għallu mur u nħasel fil-Ġordan li kienet xmara maħmuġa. Imtajna. Għallu ma staċ naħasel fil-xmara farfar jew li kienet xmara nadifa ta' pajjiżu stess. Pero meta mar, infatti, il-ġdiem is-saffiru. U raġamar għand ir-raġel Alla, ġivant il-profeta, u l-qata kollha tiegħu. U xin wasal waqaf qudiemu qal ara, issa naf li m'hemmx Alla fl-art kollha ħlief f'Iżrael. Il-miraklu kien fil-lezzjoni illi Alla omnipotenti u Alla ta' Iżrael. L-allat l-oħra kollha tal-ġnus ta' madwarhom kienu kollha Alla finta, Alla illi
prattikament ma jeżistux. Ċertament Ġesu għamel ħafna mirakli ta' fejqan vera li bihom wera il-ħnina tiegħu, il-kumpassjoni tiegħu, is-simpatija tiegħu mal-batuti. Bartimew wieħed minnhom beda jgħid fit-triq. Ġesu bin David ikollok ħnina minni, Ġesu waqaf. U għallu xi trid nagħmellek? Għallu li nerġa' nirkupra l-vista. Ġesu ta' il-vista. Dawn il-mirakli Ġesu kien qed juri Alla li dwar nitkellmu x'tip ta' Alla u Alla ħanin. U Alla ħanin. Issa l-kwistjoni tiġi imma Alla huwa allura Alla għamel mirakli dak it-tip dakinhar bil-forsi għamilhom illum dak ħa naraw il-ġimgħa d-dieħla Alla jrid. Tajjeb, għaliex jekk inti tirraġuna bħali għall-inqas. X'inhuwa l-aktar fantastiku illi għandek Alla illi qed jagħtini l-ħila u l-abbiltà biex naqla l-ħobs u nieklu jiena u l-familja tiegħi? Dik hija xi ħaġa fantastika, meta tara li tal-providenza t'Alla. Ġifi Alla bil-ħidma ħanejdu hekk kwieta tiegħu, xejn ovvja, qiegħed jgħixna. Jew illi insertajt fi żmien Ġesu meta ġabulu dak il-5 ħobżiet u l-ftit ħut u multiplikom u tema 4 u f'okkażjoni oħra 5,000 raġel bin-nisa u tfal tagħhom. Li ma l-aktar fantastika? It-tnejn huma fantastiċi. Jekk tirraġuna sewwa, it-tnejn huma fantastiċi. Alla qiegħed kull mument iżomm l-univers tiegħu eżistenti. Dik ninsewa però, għaliex ninsewa? Għaliex? Għax hija tant normali. U tant nistennewa. Ħadd minna ma jiskanta illi x-xemx telgħad dalgħodu, għaliex hija xi ħaġa regolari, dik hija l-ħidma tal-providenza t'Alla. Fil-miraklu peress li huwa xi ħaġa eċċezzjonali, xi ħaġa fula f'qara. Xi ħaġa rarissima, anzi rarissima ngħid jiena. Allura hemmhekk Alla mill-ewwel jiġbdilna attenzjoni. Għalhekk il-mirakli jseħħu wkoll meravilja, emil tal-aġeb. Alla bil-miraklu jqanqal it-timenza tagħna, r-reverenza tagħna, l-aġeb tan-nies. Għaliex għax il-miraklu jagħti xhieda ta' Alla li huwa dejjem l-awtur tiegħu. Il-mirakli kollha flimkien allura jikkontribwixxu meta naqraw din it-testimonjanza qawwija kif Alla ħadem matul l-istorja. All right? F'xi stadji ta' din l-istorja mirakli meraviljużi fi żmien Mosè, fi żmien Elija u Eliżew, fi żmien Ġesu l-Apostli. Dawk kienu 3 perjodi fejn il-mirakli kienu ingħataw b'abbondanza kbira. Però mbagħad kien hemm pereżempju l-400 sena ta' qabel ma twieled Ġesu Kristu, bejn Malakija u t-twelid ta' Ġesu, la saru mirakli u laqas kien hemm profeti f'Iżrael. Alla sieket. Ma kien sieket meta kien diġà tkellem permezz tal-profeti tiegħu. Il-kelma tiegħu Ġesu qal ismewtu l-art jgħaddu ma klima ma jgħaddux. U aħfef għal asmewtu l-art li spiċċaw milli għal kelma waħda tiegħi li tgħaddi. Ġifieri dak li għajt Alla jibqa' relevanti, jibqa' jgħod għalina. Seta sar fi żmien Mosè meta tom il-manna, seta sar fi żmien Ġesu huma lezzjonijiet għalina wkoll. U bihom dawn il-mirakli Alla jigglorifika lilu nnifsu. Ġesu qiegħed quddiem il-qabar tal-Azzuru, tajjeb, tom id-direttiva biex ineħħu l-ġebla minn fomm il-qabar. Marta ppanikjat. Qalet, mulej, ilu mejjed 4 ijiem, irejjaħ, beda jinten. U Ġesu għalilha ma tlikx il jekk temmen tara l-glorja t'Alla? Però jekk temmen, il-nies, il-bniedem modern li jagħmel l-Alla x-xjenza tiegħu,
jibda jara l-Bibbja u mill-ewwel jiskandalizza ruħu. B'xiex? Bil-mirakli. M'għandux wisalihom għaliex li jaf u li jaċċetta biss huma liġijiet stabbiliti li jara u li jħoss bidejh. Jekk temmen però, jekk temmen iva tara l-glorja tagħna. Jekk temmen. Dik differenza. Għalina li nemnu nilqgħu dal-mirakli, naraw bħala esibizzjoni, bħala lezzjonijiet għalina, għalhekk l-Ispiritu Santu irrekordjhom fl-Iskrittura, għax Pawlu jgħidilna li dak kollu li ġara fl-antik ġara għall-istruzzjoni tagħna, ġara għat-tagħlim tagħna. Mhix sempliċement history li sa saret skaduta, li spiċċat. U ma lezzjonijiet ħajjin għalina llum. Daqskemm il-mewt ta' Kristu li għas-salvazzjoni tagħna għalkemm ġrat 2000 sena ilu tot għalija llum. L-istess raġunament. Xejn differenti. Il-mirakli però qatt mhuma kapriċċjużi, qatt mhuma arbitrarji, ġifier bħalli kieku ara x'ġara. Fil-Medjuevu speċjalment il-Knisja kienet iffissata li tivvinta stejjer ta' mirakli kapriċċjużi, mirakli assurdi, mirakli bla sens. U jiena ħoddejjem isemmi l-patrijiet itiru. Xi skoffija! Xi skoffija! Jew li għandek dan l-isqof qed jiekol dan il-ħossi mixwi, din it-tiġieġa u fid-daqqa u l-ħin trabbirrix u jtir dan is-serduq. Jew tiġieġa x'kien. Mirakli inventati bla sens li forsi jdaħquk iva, però ċertament ma jgħalmuk xejn dwar Alla. ċertament ma jqarbukx lejh, ċertament ma jqanqlux fik sens ta' reverenza lejn Alla l-ħaj. U dak dawn il-mirakli li kienu jagħmlu jew jikklejmjaw li kienu jagħmlu fil-Medjuevu għadhom sal-lum il-niċċa tal-Madonna, l-Madonna tibki, l-ostja tinbidel fil-laħam jew. U ma bla sens. L-aktar biex jippromuovu il-pożizzjoni żbaljata tagħhom. Mirakli finta. Ma ġiet nitkellmu fuq dak it-tip ta' mirakli. Illi anke jisiru wkoll illum fil-Pentekostaliżmu. Il-claims li għamlu ebda wieħed li wasan f'moħħu ma jgħid li tifhem. Ġara miraklu għax kelli l-washing machine ma taħdimx u Alla milli miraklu. Fid-daqgħu ħin saret taħdem. Nisimgħu mijiet eluf ta' stejjer bħal dawn. Dinja ta' ċwieċ meta naqgħu għal dik ir-redikolaġni. Le, il-mirakli jikkonfrontawna b'Alla l-ħaj u jġibuna f'pożizzjoni x'se tagħmel issa? X'se tagħmel issa? Alla qed jurik illi din id-dinja mhix biss dinja li tista' tifhimha il għaliex taf bil-liġi tal-gravità imma Alla huwa suprem fuq din id-dinja għax tiegħu għamilha hu u qed jiddereġija fid-direzzjoni li jixtiequ li tmur fiha. U għalhekk il-mirakli. Sekwit il-mirakli infatti jivverifikaw u jawtentikaw il-messaġġier tagħna, dak li aħna nafhom bħala l-profeti tagħna, l-apposti. L-apposti u l-profeti għaddewlna messaġġ minn Alla li kieku Alla ma tkellimx permezz tagħhom u supremament permezz ta' Ġesu Kristu ovvjament. Li kieku aħna qisna abda omja inteftfu ma nafux fejn sejrin. Imma Alla tkellem. Alla kellimna. Alla urina minnu billi bat nies profeti tiegħu tajjeb biex jgħaddilna il-kelma li bija ruħna tgħix. Smajna fil-qari il-Musa li Alla taħ il-qawwa li jagħmel il-miraklu ta' idu jdaħħalha f'ħobbu jerġa' joħroġha tkun imġidma jerġa' jdaħħalha terġa' tiġi safja.
il-miraklu tal-bastun li jsir seb, jaqbdu minn dembu jerġa' jsir. Il-miraklu li jagħmel l-ilma tan-Nil dem. Sabiex jemnu għallu illi inti batni, illi jimbatek, skużawni, sabiex jemnu. Kull darba hemm dak l-iskop. Alla jrid jawtentika, jrid jaħpalli kieku jagħti ċertifikat li dawn in-nies li qed jitkellmu, Mosè, Ġeremija, Iżajja u l-bqija, dawn bathom jien. U x'in il-prova? Iva, il-kapaċità li kienu jagħmlu il-mirakli. Darba Kore u sħabu rribellaw kontra Mosè u għallulu, ġifieri inti biss tmexxi. Aħna wkoll il-poplu tagħna, aħna wkoll kapaċi mmexxu bħalek. U Mosè għalilhom lin-nies għalhom jekk dawn in-nies qegħdin jirribellaw kontra Alla, imutu mewta naturali, il-mulej ma batnix. Imma x'ġara? Kif mietu? L-art infetħet u belatom. Sabiex temnu minu ta' bilħaq il-mibgħut tal-Alla. Alla autentika lil-messaġġiera tiegħu. Fil-każ ta' Elija għal darb'oħra. Fl-ewwel tip ta' Slaten kapitlu 17, Elija li kellu dil-biċċa xogħol enormi illi jiġġieled kontra l-idolatrija sfrenata tal-pajjiż. Il-poplu ludi prattikament nesa lill-Alla ħajju veru. U Elija resaq lill-poplu għalilhom kemm se ddumu bejn ħaltejn jekk il-mulej u Alla imxu warajh. Imma jekk Baal u Alla imxu warajh. U allura Elija wara ta' ċans lill-assassin ta' Baal xi 400 minnhom illi biex isejħu lil-Baal biex juri l-preżenza tiegħu ma ġara xejn. Bad talab Elija u Alla bagħat nar mis-sema u kons mas-sakrifiċċju. U n-nies x'qalu mbagħad? In-nies qalu il-mulej u Alla. Il-mulej u Alla. Konvinċew ruhom illi Elija kien il-profeta tal-Alla. Ukoll meta qasmu l-Baħar l-Aħmar u kienu fuq naħa l-oħra tax-xatt wara li raw l-edewwa tagħhom marqa bil-karrijiet tagħhom, Iżrael ralem il-kbir li l-mulej għamel mal-Eġizzjani u l-poplu baża mill-mulej u hemmen fil-mulej u fil-qaddej tiegħu Mosè. Għax li temmi fil-mulej ma x'tip ta' Alla hu, kif inhu, kif nista' nsir nafu, għalhekk u hemmnu wkoll fil-qaddej tiegħu Mosè. Għax kien permezz ta' Mosè li qed jitkellem. U permezz ta' Mosè Alla tagħna l-ewwel 5 kotba tal-Bibja. L-ewwel 5 kotba. Tant li fl-aħħar ta' ħajtu il-Bibja tajt li ma kien hemm ħadd bħal Mosè. Ma kien hemm ħadd bħal Mosè. Illi Alla tkellem miegħu wiċċ imwiċċ, lanqas ħadd ma kien bħalu f'dik lid qawwija u f'dak il-ħwejjeġ kollha ta' biża' kbir li Mosè għamel quddiem għajnejn Iżrael kollu. Għalfejn dak il-miraklu kollha minn Mosè? Għax Alla beda biex permezz ta' Mosè jagħtina l-kelma skritturata tiegħu illi għada ħajja u tot għalina sal-lum. Permezz tal-apostli wkoll Alla wera l-apostli tiegħu vera fit-Testament il-ġdid illi kienu il-messaġġiera tiegħu, l-ambaxxaturi tiegħu li tkellmu f'ismu. Naqraw kemm il-darba fl-Atti tal-Apostli. Għalfejn ġraw il-mirakli minit l-Apostli? Ntikom każ wieħed fl-Atti 14 vers 3. Fejdilna li żmien twil damu jitkellmu bla biża' fuq il-mulej li kien jagħti xhieda lill-kelma tal-grazzja tiegħu u ħalla li jsiru minn idejhom elim u eġubijiet. Appuntu biex jikkonferma li dawn in-nies kienu qegħdin jgħaddu l-kelma tal-Vanġelu lid-dinja tom li jsiru elim u eġubijiet. Pawlu jgħid l-istess kelma fil-littra tiegħu l-Korinti. Fejgħid il-sinjali ta' apostlu, il-ċertifikat tagħhom. Elim, mirakli, setat qawwija, inħadmu fostkom paċenza kbira. Għalhekk Alla ta' mirakli. Ġesu nnifsu. Wieħed li kien għadu ma jemmix fih, però kien impressjonat
bil-mirakli qed jagħmel. Mar għandu bil-lejl u qallu Rabbi, aħna nafu li inti għalliem ġej minn għand Alla. Aħna ġifieri laqqas biss nemmnu fik. Aħna nafu li inti mallem ġej minn għand Alla għax ħadd ma jista' jagħmel dal-mirakli qed tagħmel inti jekk Alla ma jkunx miegħu. Ġi anke nies infidili meta jaraw mirakli ma jkollhom ebda dubju. Il-ju miraklu. Il-ju ma jistawx jinnegawh, ma jistawx jinnegawh. Meta Ġwanni bat disċipli tiegħu għand Ġesu għallulu biex isaqsu inti dak li kellu jiġi u nistennew ieħor. X'għamel Ġesu? Qajjem il-mejtin, fejja il-morda, taddaw l-lomja, l-torox, tom li jisimgħu, mbagħad saqalulhom issa morru u għajdu l-Ġwanni x'rajtu u x'ismajtu. Ġifieri Ġesu qed jgħidilhom iva jienu. U l-prova li jiena hu dak li Ġwanni ħabbar huwa mill-mirakli li kien qiegħed jagħmel. Il-mirakli jispjegaw aħjar ħafna drabi x'inhu l-għan t'Alla. X'inhu l-iskop t'Alla. Permezz tal-miraklu Alla juri għandu ħafna drabi skop ola mill-iskopijiet tagħna. Aħna ta' bnedmin dajfa ħafna drabi naraw sa xiber mneħirna. Tajjeb naraw dak li huwa qed jikkoppana, dak li qed idejjaqna bħalissa, tajjeb meta kien hemm dawn li għabad ħbieb kellhom ħabib tagħhom mifluġ paralizzat, tajjeb raw kif niżluh qudiem Ġesu minn toqba fis-saqaf, tajjeb kienu semgħu li Ġesu kien qed ifejq in-nies, niżluh kien il-bżonn evidenti ta' dak ir-raġel li jitfejja. Għalhekk nirraġunaw. Ġesu beda biex ħafirlu. Ibni bietek maħfura, mull-eddar. Ġesu mar oltre mill-bżonnijiet li naraw jew li nħossu aħna. Il-problema tal-umanità hi din. Irridu neħilsu mill-miżerji tagħna u mill-mart tagħna u mill-faqar u minn kwalunkwe ħaġa li ddejjaqna, però ma rridux neħilsu mid-dnub tagħna. Dik il-problema tal-umanità. Irridu neħilsu mill-miżerja illi ġab id-dnub, però ma rridux neħilsu mid-dnub. Alla jrid illi akkost li nibqgħu nħossu l-miżerja xi ftit jew wisq f'dan il-wiet ta' dmuħ, Alla jrid l-ewwel qabel kollox jeħlisna mid-dnub. Il-kontra. Il-kontra. U Ġesu permezz tal-miraklu femna il-prioritajiet tagħna x'għandhom ikunu. Għandu jkunu bħal ta' Alla. Bħal ta' Alla. Aħna rridu il-kumdità. Aħna rridu is-saħħa fiżika. Alla jrid l-ewwel qabel kollox. Illi nkunu ħbib miegħu. Illi nkunu sewwa miegħu, maħfurin minnu. Skop ieħor tal-miraklu huwa illi Alla bil-mirakli sikwit jaħdem fost in-nies biex javvanza l-Evanġelju tiegħu. Meta Ġesu mar Ġerusalemm u għamel il-mirakli, jgħidlek li ħafna nies hemmnu fih. U Ġesu però ma fadax ruħu f'idejhom għax kien jaf x'hemm faqal bil-bniedem, kien jaf li kienu qegħdin hemmnu fih dit-darba kienu impressjonati bil-kapaċitajiet tiegħu. Anke aktar tard jgħidilna li kien hemm nies li jemmnu fih ma Ġesu kompla jispjegalhom u huma bdew jippillaw u għalilhom intom prattikament missierkom huwa x-xitan. Qed intgħidu li jemmnu fiha però. Però huwa fatt li ħafna drabi il-mirakli li għamlu l-apostli servew biex javvanzaw l-Evanġelju. Għandna fl-Atti 9 darbtejn meta Pawlu kien f'Lidda u f'Ġoppa, tajjeb għamel miraklu, Enea fejqu kien magħtub, Dorkas qajjem mill-mewt, u kull darba lu qajlek li n-nies ħafna nies daru lejn il-mulej. Jew nies emnu fil-mulej. Però għalkemm din għal-ħadd li ġej kellha jrid. Alla għadu jagħmel mirakli llum? Dejjem nikkonsidrawha. Wieħed mill-argumenti tal-Pentekostali hija li bil-mirakli in-nies qed tagħmilhom aktar faċli biex jemmnu.
Tajjeb? Però tafu li fl-iskrittura daqs kemm il-miraklu kapaċi javvanza l-Evanġelju, il-mirakli għandna diversi drabi fejn hu miktub il-mirakli flok ma nisemnu aktar irvellaw kontra l-mulej. Meta Ġesu qajjem il-Lazzru mill-mewt, ta' bil-ħaq wera l-glorja tiegħu, però x'ġara? Ħafna nies marru għand il-Farizej u gżawh, irrapportaw x'kien qiegħed jagħmel. U dak il-miraklu kien il-katalist meta iltaqa' il-kunsill tal-Lut għajfa għalilhom hemm bżonn neqirduh il tal-bniedem. Jekk ħajibqa' sejrek, kulħadd ħemmen fih. Dak il-miraklu kien fil-waqt li Ġesu wera l-glorja tiegħu fl-istess ħin irvella aktar lil dawk li kienu jopponewh. Mhuwiex veru illi jekk illum isiru dat tip ta' mirakli finta li jsiru fil-Pentekostalizmu u fil-Kattoliċiżmu u wkoll fil-Mawmettanizmu għax isiru f'diversi reliġjonijiet ma kollha mirakli folots. Tajjeb? Mhuwiex veru illi l-bniedem mitluf imwebbes kontra Alla, illi jrid jippreferi d-dnub, il-pjaċir ta' dnub aktarx milli jindem, mhuwiex veru. Li jekk jara teatrini tagħkom ħajkonverti. Hemm bżonn xi ħaġa wisq aqwa minn miraklu. Hemm bżonn dak li Ġesu qal jekk intom temnu l-emejl li nagħmel jien tagħmluhom intom ukoll u emejl akbar minn dawn tagħmlu għax jien sejrat missier. U x'inhuma dan l-emejl akbar? Huma propjament li biex xandir tal-Evanġelju f'dat fidejna li aħna stess il-qajna meta nxandruh l-ħadd ieħor qed isir ma nsejħulux miraklu, ma qed isir xogħol ħafna aktar meravigliuż il-konverżjoni tal-midinbin. Dik hija biċċa xogħol. U dik hija li Ġesu irid illi inwettqu aħna. Però bil-mirakli Alla juri li huwa Alla omnipotenti, Alla li għalih m'hemm xejn impossibbli. Alla juri li għandu skop għalina, ma ħalliniex, ma teraqniex, ma abbandonanniex, ma għandu skop. U Alla huwa interessat fina. Dan huwa Alla li aħna nqimu u jalla jagħtina dan istess Alla discerniment biex narfu fil-waqt li iva nilqgħu dit testimonjanza biblika dwar il-mirakli. Nkunu però b'sebgħinejn sabiex ma nibelawx kollox. Biex bekk il-fidi tagħna tkun misejsa fuq is-sod. Amen. Saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now